Minn kotba komiċi għal kotba tal-istorja. Kotba għal kuleta fil-Festival Nazzjonali tal-Ktieb li sar fit-tmiem il-ġimgħa fl-MFCC f'Taqali bażla vasta ta' kotba. Fil-post tul il-ġranet li dan il-festival kien miftuħ għal pubbliku, diversi tfal kienu qalbu qalb il-kotba ifittxu dik l-istorja b'xi avventura ta' karattri varji. Mistoqsija x'inhuma l-iktar ġan li jħobbu jaqraw din kienet it-tweġiba ta' wħud mit-tfal li kien hemm preżenti. Jien nieħu gost naqra l-avventuri. The Spider-Man book ta' Michael Morpurgo. Għalfejn jogħġbuk daqshekk? Għax ikollhom storji interessanti. Apparti x-xiri ta' kotba, wieħed seta' jsib ukoll diversi attivitajiet kemm għal adulti u anke tfal fosthom sessjonijiet ta' diskussjoni u anke sessjonijiet ta' qari dawk preżenti setgħu jaqsmu l-idejat tagħhom fl-isfond ta' diversi kotba. Iżda tfal li l-iktar kotba jħobbu jaqraw, dawk bil-Malti jew bl-Ingliż. Tal-Ingliż. Għalfejn? Għax nsibu aktar interessanti, nidħol fihom aktar. Do you prefer reading in Maltese or English? Both. Both of them. Il-kodba l-Maltin. Jien nippreferi l-Ingliż għax hemm ħafna iktar kitba biex tasel. Id-39 edizzjoni tal-Festival Nazzjonali tal-Ktieb saret bejn it-18 u 22 ta' dan ix-xahar bit-tema għal din is-sena tkun #BeyondBooks. Bil-kitba timmanifesta ruħha permezz ta' diversi pjattaformi, mhux biss permezz tal-qari iżda anke permezz tat-teatru, il-films, illustrazzjonijiet u anke l-awdjo.